Profil falz fuq il-medja soċjali ma jistax jingħalaq għal xejn b'xejn sakemm dan ma jkunx qed jintuża biex isir xi tip ta' reat diġitali. Ma TVM News is-surġent fit-taqsima tas-cybercrime tal-Pulizija, Ryan Mulliet, spjega li profil falz minnu nnifsu mhux reat tal-liġi ta' Malta u fakkar li kull profil u proprjetà tal-pjattaforma li jinsab fiha fil-każ tal-Facebook, l-Instagram u l-WhatsApp tal-Meta. Il-profil dak qatmu tiegħek inti qed tagħmel użu minn servizz b'xejn li huwa tal-Meta. Pulizija ta' Malta u l-ebda pulizija oħra tad-dinja ma tista' taqbad u tagħlaq profil ta' social media għax m'għandix is-seta' u l-poter, però nistgħu nagħmlu huwa jekk ikun hemm fake profile qed jinganna n-nies għal skopijiet ħżiena, nistgħu aħna nirrapportaw mal-pjattaforma through legal channels biex huma min-naħa tagħhom jalqulna. Is-surġent Mulliet spjega li l-aktar reati diġitali komuni bi profili folots f'Malta jinkludu frodi, inkluż dak romantiku. Għalli dawn ħafna drabi jsiru minn kriminalitajiet organizzati barra l-pajjiż. Innota wkoll li bosta mill-profili folots li jinfetħu lokalment ikollhom lan li jxerdu l-mibeda. Lokalment sfortunatament li jkollna huwa meta jkollok fake profile qed jintuża biex jinsultaw jeddet in-nies. Imbilli dak il-fake profile mhuwiex reat kriminali imma jekk jiena llejla tellajt kumment fejn qed nunsulenta jew neddet xi ħadd hemmhekk dak jiġi ovvjament reat kriminali u l-pulizija tinvestiga mal-ewwel. Realtà qarrieqa komuni oħra fil-medja soċjali f'Malta huma reklami li ma jkunux minnhom. Qed naraw reati oħra li kienu ħafna minnhom daw fejn qed ikollok ads, sponsored ads, fejn ikunu pereżempju qed jimpersonate jew il-Prim Ministru ta' Malta, fejn dat jgħid biex jinvestu ġo blockchain affarijiet minn da. Ma TVM News il-manager dwar is-sigurtà fl-Aġenzija tat-Teknoloġija tal-Informatika tal-Gvern il-Mita, Rodrik Lija, ta' parir biex min jiltaqa' ma' profil falz jinvestiga qabel jagħmel kuntatt miegħu. Għandek tinterektja ma' kull profil biex inti tixtar u tara jekk il-profil mhuwiex veritier jew falz. Ħalli hemmhekk pereżempju tista' tara ir-ritratti li tella fuq dak il-profil ma' fejn kien hemm komunikazzjoni, x'tip ta' ħbieb għandu li huma komuni miegħek. Saħaq ukoll li min jispiċċa vittma ta' profil falz għandu jirrapporta lill pjattaforma kif ukoll il-Pulizija.